Wieħed mill-akkużati bil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia ressaq protest ġudizzjarju kontra l-Kummissarju tal-Pulizija għaliex naqas milli assigura li l-evidenza kollha fil-qtil tinġabar għall-investigazzjoni. Alfred De Giorgio, il-Fulu, għamel referenza għal dak illi kien qal l-Ispettur Keith Arnaud meta qal li l-qraba tal-ġurnalista ma ħallewx lill-pulizija illi jkollhom aċċess għal-laptop u għas-server illi kellhom informazzjoni kruċjali dwar xogħol riċenti li kienet qed taħdem fuqu il-ġurnalista. De Giorgio permezz tal-avukati tiegħu qal li l-informazzjoni hekk sensittiva kienet indispensabbli għall-investigazzjoni u possibilment kienet titfa' dawl fuq persuni terzi li kienu involuti f'dan ir-reat. Fil-protest intqal li dan in-nuqqas irid jiġi rranġat u għalhekk Alfred De Giorgio talab lill-Kummissarju tal-Pulizija biex ifittxu, isibu, janalizzaw u jresqu l-materjali li jsibu bħala evidenza. Jekk dan ma jseħħx, ma jeskludix li jittieħdu aktar azzjonijiet legali. Il-protest ġudizzjarju kien iffirmat mill-avukat William Kuxkiri.